Vincent Gallia ta' 66 sena, Sunny Borch ta' 34 sena, Carmel Farrugia ta' 22 sena, Richard Cardona ta' 25 sena u Paul Bonnici ta' 47 sena. 5 irġiel b'xi ħaġa komuni, in-namra tan-nar. 5 irġiel li tilfu ħajjithom eżatt 5 snin ilu fl-isplużjoni tal-Kamra tan-Nar Sant'Elena. L-isplużjoni fil-Kamra tan-Nar limiti ta' Xwiki l-Gargur kienet seħħet xarejn qabel il-festa ta' Sant'Elena ta' Birkirkara. Kien hemm bżonn li jsiru t-testijiet tad-DNA biex ġew stabiliti l-identitajiet tal-vittmi qabel setgħu jsiru l-funerali. Fil-ħin tal-inċident kien hemm 6 persuni fil-Kamra tan-Nar b'wieħed biss isalva, Joseph Bonello, l-ewwel wieħed li nħareġ mit-tifrik tal-Kamra tan-Nar isofri minn ħruq f'ġismu. 5 snin wara Joseph Bonello jitkellem ma' One News dwar x'baqa' minnu wara dik it-traċedja. Għadni niftakar kull moment ġifieri. Għalkemm isni ġifieri qatt daqsxejn jew ma xorta jiġu momenti nibda niftakar fit-traġedju. Sal-lum Joseph għadu ma jistax jifhem kif salva mill-isplużjoni. Ma nafx, jien ma nistax nifhem għalkemm kont magħhom hu isni mhux kif l-istrina. Kont ġa fihom fl-istess 5 konna flimkien u 6 konnu. Jien ma nafx għaliex, jew miraklu jew bambin ma rridx ma nafx. Minkejja dak li raq qudiemu u minkejja t-traċedja għal Joseph tibqa' xewqa li jerġa' jibda jaħdem in-nar. Għalkemm għall-bidu qed li jisni nimbraħ, jisek nimbraħ, kemm xorta jisni għax festi mmur, ġviri li nisma' bomba nitla fuq il-bejta, jekk ma kux nista' nitla fuq il-bejt biex nara. Le, naħseb jekk kien hawn ngħid li mmur. F'okkażjoni tal-5 anniversarju tat-traċedja saret qudiesa b'suffraġġju għal ruħhom fil-Bażilika ta' Sant'Elena.